tal-50 sena għamilna ċelebrazzjonijiet kbar. Għamilna dik il-niċċa, l-istat u fin-niċċa, għamilna rally kbir, tajjeb, u għamilna għalija meeting, mass meeting dak iż-żmien, ħriġna leaflets u ħriġna kotba kommemorattivi dak iż-żmien, u għamilna għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa sabiħa ħafna. Però kif qed kien kelli trabil għax tat-tarsa mhux il-ħaddiema ta' l-erba' ta' rashom sħuna. Ma rridunix nistieden lill-Prim Ministru Fanek Adami. U jiena derli laħ nistieden il-kap tal-Oppożizzjoni għandi nistieden il-Gvern. Il-pjama nistieden il-ħassu u ma jiġux. U ma ġewx għaċ-ċerimonja. Tas-taqsima tal-metal ma ġewx għaċ-ċerimonja. Ġew għal-reception u għattilhom kien hemm Alla jagħfirlu l-Sans jiddiskuti u jiċċarġra ma' Fanek Adami, jistilhom qed taraw kif imorru l-affarijiet, ħaġa ma ġibx l-ora. U għaldiet ukoll, insomma. U għamilna festin tajjeb ħafna. Għandek xi messaġġ għal-ħaddiema din l-okkażjoni tal-Union? Ingħaqdu, kunu demokratiċi, u għamlu l-affarijiet sew, dak li hu tajjeb, dak li hu ħażin. U telqdewx bil-Union għall-iskopijiet partiġjani tagħkom.